Natukom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arp Għawdex, fejn kif nagħmlu kull nhar ta' ħadd fil-għaxija se waslulkom il-lezzjon divina. Illum fuq it-tielet ħadd ta' matul is-sena, il-Vanġelu illi tippreżentanna l-Knisja f'dan il-ħadd, is-sejħa tal-ewwel Apostli ħdejn ix-xatt tal-Baħar tal-Galilija, jaqbel wisq mat-tema ta' dan il-ħadd magħżula ftit ta' snin ilu mill-Papa Franġisku, propju ħadd il-kelma ta' Alla dalgħodu fil-Knisja Parrokjali tal-Munxar li sqofta il-Ministeru tal-Lettorat il-żewġ seminaristi. U għalhekk ejjew inkomplu f'dan l-ispirtu ta' smigħ tal-kelma ta' Alla li għalina mhuwiex ġdid għaliex kull nhar ta' ħadd niltaqgħu għal dan il-mument propju biex inqiegħdu il-kelma ta' Alla tal-ħadd li jkun fiċ-ċentru tal-attenzjoni tagħna. Ejjew nagħmlu dan ukoll il-lejla bil-għajnuna tal-Biblista Father Charles Buttigieg illi se jirrimexxi din il-lezzjon divina. Nagħtu bidu bħas-soltu billi flimkien ma' dawk li qed janimaw il-kant fis-santwarju nkantaw l-ewwel innu il-mibgħut. Inti t-triq u l-ħajja, inti l-verità, inti li tmexxini lejn il-libertà, inti li ħażiltni biex nimxi warajk u nitgħallem minnek nagħmel dak li Alla jrid li tibqa' fija u jien nibqa' fik, ħalli nġorrok dejjem ġo fija. Inti kont lażiltni mhux għażiltek jien, ħtartni biex tibgħatni nxandrek kullimkien, fuq il-pala ta' jdejk ismi intnaqqaxt, wedni li waħdi inti ma tħallini qatt,
ġejt ma tlaqtni ħadd u bqaj dejjem tiġri warajja. Ħeġġeġ int lil qalbi bħal ħuġġiġa nar biex intir bil-ħeffa mas-sinjal ta' jdejk meta nkun qudiemek ħarsti mwaħla fik lest biex nisma' kelmtek u bil-qarb il-mur naqdik nixed qudiem muti l-inti Alla ħaj ħliefek Alla toħra ma Fl-isem tal-Missier, tal-Ben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej Ġesu, nitolbuk biex l-Evanġelju, il-kelma tiegħek tkompli ssejħilna minnu fih biex aħna wkoll nimxu dejjem warajk. Kull ħin u kull mument. Iva mulej nitolbuk biex il-lejla wkoll inti tkompli ssejħilna u aħna narfu il-vuċi tiegħek biex il-kelma tiegħek nikdbuha fil-ħajja tagħna, nikdbuha permezz tal-ħajja tagħna. Nitolbuk mulej ukoll fid-dawl tal-Evanġelju li se nisimgħu, nitolbu wkoll għal aktar vokazzjonijiet. L-ewwel nett għal vokazzjoni nisranija, kif ukoll għal vokazzjoni sabiħa tal-ħajja saċerdotali u dik konsagrata. Ilqa' mulej għalhekk dan il-mument tagħna llejla f'dan il-ħadd li din iċċelebraw propju l-ħadd tal-kelma t'Alla, aħna li propju nġbarna madwar il-kelma tiegħek. Dan nitolbuk mulej bi Kristu Sidna. Evanġelju skont San Mark. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilea jxandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna tal-Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilea, lemaħ lil xmul u l-ħuħindrin qegħdin ikalaw ixbik fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: ejjew warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor ra lil ġabbu ta' Zebedew u l-ħuħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu xbiek u minnu fih sejħilhom. Huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Iddeċidejt mulej li ħajt irid natik, jien offrilek li l-nifsi kif jien. Ħudni fidejk u għamel bija dak li trid, kun int mulej is-sit ta' ħajti. Hawn jien mulej, jien lesta lik għal kull ma trid. Hawn jien mulej, b'imħabba kbira lik. Hawn jien mulej, u
ikmandani dak li trid hawn jien mulej iddeċidejt. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar lil Galileja ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Din is-sena f'dan iż-żmien ordinarju ħanisemgħu dan it-tieni Vanġelu ta' San Mark. Vanġelu qasir, Vanġelu l-ewwel wieħed li nkiteb u l-qosor tiegħu irid ifisser ukoll illi kull kelma li għandna miktuba għandha l-importanza tagħha. Wara li arrestaw lil Ġwanni. Nistgħu ngħidu wara li kien maqbud Ġwanni, wara li kien miċħud Ġwanni. Il-verb paradidomi, maqbud, huwa l-istess verb użat ukoll meta Ġesu jiġi miċħud minn Ġuda, meta Ġesu jiġi arrestat. U għalhekk San Mark jippreżenta lil Ġwanni l-Battista, il-prekursur, mhux biss bħala profeta, imma bħala apostlu u bħala martri, bħala xut ta' Kristu. Fil-fatt, Sant Irenew li Ġwanni l-Battista isejjaħlu apostlu. U din fil-Bibbja ta' Sajdon insibuha wkoll. Meta jgħid: ara se nibgħat l-irsal tiegħi, l-apostlu tiegħi qablek biex iħejjilek triqtek. Isma' wieħed jgħajjad fil-baħar, fid-deżert, ħejju triq il-mulej. Din hija traduzzjoni ta' Sajdon għal Iżajja 40 u Malakija kapitlu 3. Mela Ġwanni il-Battista qed iħabbar din il-figura tal-Apostlu, qed iħabbar ukoll figura ta' Ġesu li jrid jgħaddi wkoll mit-triq tas-salib. Ġesu u t-triq tas-salib. Din hija teoloġija importanti ħafna għal San Mark. Minu Ġesu u aħna kif se nirrispondu għal Ġesu. Il-mixja tagħna bħala dixxipli. Għandek naraw ukoll ċertu armonija. Jixkien Ġwanni l-Battista biex jikber Ġesu. Ġesu jidħol fix-xena xejn jiġi maqbud Ġwanni l-Battista. Għandna l-armonija tal-prinċipju tal-handover. Ħalli n-nies ma jinfixlux.
in-nies kienu mixjin wara Ġwan il-Battista. Issa, kif ġew iċ-ċirkustanzi, in-nies se jgħaddu għal Ġesu. Il-merħla se tgħaddi għal Ġesu. Ġesu mar Galilea, ma marx Ġerusalemm. Apparti li San Mark qed jikteb il-Vanġelu tiegħu f'ambjent pagan il-barra minn Ġerusalemm, Ruma, u għalhekk qed jilħaq ukoll id-dinja pagana. U Ġesu qiegħed il-Galilea, il-Galilea tal-ġnus. Iċ-ċirku tal-ġnus hekk tfisser Galilea. Galilea li qiegħda qrib id-dinja pagana. Galilea illi minna jgħaddu diversi nazzjonijiet. Kellek ukoll it-triq tal-ħarir mill-Asja għall-Ewropa u kellek ukoll it-triq tal-baħar mill-Palestina, mill-Karmelu għas-Sirja. Żona fejn jintaqgħu il-popli. Żona ta' kummerċ. Żona fejn Ġesu irid jilħaq in-nies. Mhux biss Lut, imma wkoll id-dinja pagana. U din hija wkoll ħuti talima għalina li Ġesu jixtieq propju ixandar il-kelma tiegħu lil kulħadd. Ħadd mhu esklus mill-bxara t-tajba. Ħadd mhu esklus mill-aħbar tal-Evanġelju. Ġesu ixandar. Se jxandar l-Evanġelju ta' Alla. Hekk jibda l-Vanġelu wkoll San Mark. Bħalma tafu l-kelma Evanġelju, aħjar nikbuha hekk fil-Malti milli sempliċement Vanġelu biex iktar toqrob lejn il-kelma Griega Evangelion, jiġifieri xi ħaġa tajba u messaġġ. Dak li jfisser Evanġelju, messaġġ tajjeb, il-bxara t-tajba. U din hija ppreżentata wkoll bħala ħolqien ġdid. Ħolqien ġdid għaliex propju Ġesu jmur ukoll il-Galilea fejn huwa trabba. Għandna ritorn ta' Ġesu lejn l-oriġini. Imbagħad għandna l-ilmijiet tal-Galilea, l-għadira tal-Galilea, il-baħar tal-Galilea. Anke hawnhekk l-ilmijiet ifakruna fl-oriġini, ifakruna fil-ħolqien. L-ilmijiet li jfakruna wkoll fl-oriġini tagħna fil-ġuf tal-om, aħna bħala tarbija newmu fil-ġuf tal-om. U għalhekk għandna f'din il-kelma Galilea għandna mhux biss tifsira ta' periferija li Ġesu jilħaq id-dinja pagana, imma wkoll għandna it-tifsira tal-bidu. Għandna tifsira ta' ħolqien ġdid. U x'inhu dan ħolqien ġdid? L-Evanġelju ta' Alla. U Ġesu kif ifisser din il-bxara tajba, jgħid iż-żmien huwa mitmum
U s-saltna ta' Alla waslet. Żmien Kairos, żmien salvifiku, huwa żmien ta' Alla, mhux iż-żmien tagħna Kronos li aħna mbagħad noqogħdu nkejlu għaliex aħna hekk nistgħu bil-moħħ tagħna. Il-Kairos iż-żmien ma jitkejjilx. Huwa żmien li huwa issa. Huwa żmien li huwa preżenti. Iż-żmien huwa mitmum ma jfissirx li spiċċa. Imma wasal fil-milja tiegħu. Wasal fil-milja tiegħu għandu l-oriġini tiegħu minn Alla. Allura aħna biex nifhmuha din ħaġa immorru lejn il-passat għala volja falla m'hemmx passat u dan il-passat jitkellem propju issa. Kif huwa indikat bil-verb Grieg peplettoroi, il-milja. U s-saltna ta' Alla waslet preżenti fostna. Din hija aħbar ta' verità ħuti. Il-Vanġelu hekk ifisser aħbar tajba, aħbar li m'għandix inganni, aħbar li m'għandix erq. Aħna imbombardjati bl-aħbarijiet folots. U m'hemmx għalfejn tmur u ssifer anke fir-raħal tiegħek, anke fil-parroċċja tiegħek, anke fil-pajjiż tiegħek. Min jgħid abjad u min jgħid iswed. Fejn il-verità? Fake news. L-Evanġelju ħuti mhuwiex fake news, huwa aħbar tajba. Huwa aħbar mimli verità. U din l-aħbar hija s-saltna ta' Alla. San Mark din is-saltna ta' Alla jsemmija 15-il darba. U jsemmija ċaru tont. Is-saltna ta' Alla, mhux tal-imperatur, mhux is-saltna ta' smewiet, għaliex forsi San Mattew li qed jikteb il-Vanġelju tiegħu lil-Lut ikkonvertiti rid forsi iktar ifissrilhom is-saltna ta' Alla bħala s-saltna ta' smewiet. Imma San Mark jgħidha ċaru tont. M'hemmx tidwir, is-saltna ta' Alla waslet. U f'din il-priedka li qed jagħmel Ġesu, din hija l-ewwel priedka li qed jagħmel Ġesu. Fil-fatt hekk ukoll nisemgħu meta jibda ir-Randan Qaddis. Din il-priedka ta' Ġesu għandha żewġ ħsibijiet importanti. Indmu, imperattiv li jibqa' jidwi għal dejjem anke għalina llum, u emnu. Kulħadd għandu bżonn jagħmel dan ir-ritorn lejn Alla. Tikkonverti ma jfissirx li min atew issir temmen f'Alla. Imma kif tfisser ukoll il-kelma Griega metanoia, meta bidla u nus il-moħħ
Il-konverżjoni hija bidla fl-istil tal-ħsieb tiegħek. Li ħafna drabi jkun diffiċli biex ma ngħidx miraklu, għax biex tibdel fissazzjoni ta' bniedem xi kultant verament irid ikun miraklu. Imma din hija il-konverżjoni. Fl-Ebrajk hemm il-kelma xuf li tfisser iddur lejn Alla. U aħna kontinwament għandna bżonn f'kull deċiżjoni, f'kull ħsieb, għandna nduru lejn Alla, niddawlu bil-verità tiegħu biex id-deċiżjoni li nieħdu tkun dejjem waħda tajba u dejjem tersaq lejn ir-rieda ta' Alla. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Dan Ġesu qiegħed jgħidu għal dak li se jsejjaħ l-Apostli, imma wkoll qiegħed jgħidu lilna. Interessanti fis-sejħa tal-ewwel Apostli fl-Evanġelju San Luqa, jekk taqraw il-kapitlu 5. Hemmhekk Ġesu jsejjaħ lil San Pietru flimkien ma' ħuh Indri, imbagħad anke iż-żewġ aħwa ulied Zebedew, bħalma smajna fil-Vanġelu tal-lum. U Ġesu jitlob qatt ta' fidi minn Pietru. Dak għamlu lejl jistadu u ma qabdu xejn u Ġesu qal lil San Pietru aqde fil-barra fil-font. Mela qed jitlob Ġesu mill-Apostli il-fidi li anke Ġesu illum isemmija emnu. Imbagħad San Pietru x'inra illi ħareġ il-barra u qabad il-ħut bistaġi kbir il Ġesu x'qallu. Qallu jiena raġel midneb. Mela kellu bżonn ukoll il-konverżjoni. Fis-sejħa tal-ewwel Apostli fil-Vanġelu San Luqa għandna wkoll dan iż-żewġ ħsibijiet, dan iż-żewġ elementi, l-indiema u l-fidi. Il-fidi hija l-fiduċja. Il-fidi hija li tpoġġi il-ħajja tiegħek fuq is-sod fuq xi ħadd. U dan aħna npoġġuh bil-fiduċja tagħna fil-mulej. Aħna fil-ħajja tagħna nieħdu ħafna riski biżżejjed li nieklu mill-ħut li jkun iffabbrikat fil-fabbriki. Nirriskjaw, dejjem tirriskja, anke fit-triq tirriskja, għax jista' jkun hemm xi ħadd ma jobdix il-liġijiet tat-traffiku u jibqa' dieħel ġo fik. Iwa insibuha bitqila biex nirriskjaw falla ħuti biex nemnu falla, dan li qed jitlob minna Ġesu biex nindmu u nemnu fl-Evanġelju. Għattilkom din l-aħbar it-tajba ma fijiex inganni, mhijiex fake news. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar ta' Galilea, lemaħ lil xmun u l-ħuh Indri qegħdin ikalaw xbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom, ejjew warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warah.
Ġesu kien għaddej ma' xatt il-baħar. Sant Wistin għandu frażi verament qawwija hawnhekk, nibża mill-mulej għaddej. Ġesu kien miexi, imma miexi bi-skop, lemaħ. Hawnhekk għandna kelma verament għażiża, qawwija Griega għal dak li Ġesu kif iħares lejn min huwa jsejjaħ. Il-verb Grieg eido ifisser mhux biss tara b'mod fiżiku, dik hemm kelma oħra blepo, jien qed nara dak il-pulptu. Imma il-kelma Griega użata fil-Vanġelu ta' kif Ġesu qed iħares lejn il-persuna, Ġesu qiegħed jiflik, Ġesu qiegħed jagħmillek X-ray, Ġesu jafek. U f'dan l-ewwel episodju Ġesu iħares lejn żewġ aħwa, Xmun u Indri. Dawn kienu qegħdin jixtħu iġbiek fil-baħar. Dawn kienu sajjieda. Taħsbux li San Pietru u Indrija kienu xi nies ignoranti. Hekk forsi kienu jħarsu lejhom il-Fariżej. Il-Fariżej kienu jgħidu dawk nies jaħdmu mal-baħar, il-lut il-baħar kienu jassoċjah mal-ħażen. Hemm l-episodju meta Ġesu keċċa ix-xjaten f'dawk l-2000 ras ta' ħanżir u baqgħu sejrin propju għal ġudin l-għadira tal-Galilea, għadira kbira daqs Għawdex ta' il-Maħellu. Però Giuseppe Flavio jikteb illi fija kienu jaħdmu madwar 200 sajjied. Iġri kulħadd kien imissu biċċa lieh għal-għajxin tiegħu, il-ħobs ta' kuljum tagħhom. Forsi kienu meqjusa bħala persuni impuri, però kienu persuni li kienu jintaqgħu ma' diversi nies, ma' diversi pagani. U kienu wkoll jafu xi kelma barranija minn barra dik Aramajka, xi kelma Latina mir-Rumani, xi kelma Griega mill-Griegi. U Ġesu jinqeda dan it-tip ta' nies. Dawn in-nies li forsi mhumiex imħarsin sewwa mill-Fariżej. Bħalma kienu fuq kollox ir-rajja. Ir-rajja kienu meqjusa bħala nies li jisirqu. Però l-aħbar tal-miliet ixxandret lilhom. U Ġesu l-aħbar tal-Vanġelu qed jixxandara l-ewwel lil dawn is-sajjieda. Lil Xmun u lil ħuh Indri. Ġesu x'qalilhom? Ejjew warajja. Ġesu qed jitlob minnhom li jimxu warah. U nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. U nafu il-bidla li seħħet f'dawn iż-żewġ persuni. Pietru li anke bil-karattru tiegħu il-kol nafuh ikun il-kap tal-Apostli,
ikun ukoll il-kap tal-Knisja, l-ewwel Papa. Anke Ndrija eżaltat minn ħutna l-Knisja tal-Vant, meqjus bħala l-Protoklete, l-ewwel wieħed imsejjaħ, kif naqraw fil-Vanġel ta' San Ġwan, għax kien huwa li jwassal l-aħbar li sibna l-Messija lil ħuħ San Pietru. Però hawnhekk qegħdin naraw il-ħolqien ġdid li qedtilkom ftit ilu qed iseħħ f'dawn il-persuni. Tantu minnu illi Ġesu ibiddel ukoll l-isem ta' Xmum u jsejjaħlu Pietru. Pietru il-kelma tfisser blata li fuqha timbena il-Knisja ta' Ġesu. Però l-istorja ma tiqafx hawn ħuti. Ġejja kelma importanti ħafna u minnu fih Ewtus din San Mark juża kontinwament, minnu fih. Dritt mal-ewwel. Interessanti hija kelma magħmula minn ew u teo, tpoġġi sewwa, bid-dritt. Anke Ġwan il-Battista meta jgħid u jħabbar il-modijiet għamluhom dritti. Hemm xepp ukoll ma' din il-kelma minnu fih u dritt mal-ewwel. Din il-kelma minnu fih fil-Vanġeli tinsab 59 darba. Fil-Vanġeli li huma 4, f'San Mark minn dawn id-59 tinsab 41 darba. Issa San Mark Vanġelu qasir 16 kapitlu. Kieku bil-persentaġġ suppost li fih 10 darbit biss. 41 darba nsibuha din il-kelma minnu fih f'San Mark. U fl-ewwel kapitlu li din naqraw insibuha 11 darba. Din turi ħuti l-urġenza tal-Evanġelju ta' Alla. Edha turi wkoll l-urġenza li bih qed jikteb San Mark il-Vanġelu. Żmien ta' persekuzzjoni u għalhekk u qed jiġbor il-ġrajiet li huwa sema bihom, li huwa setarawhom, li sema mingħand San Pietru u San Pawl, din l-urġenza biex jiġborhom fil-kitba tal-Vanġelu. U din l-urġenza imbagħad tidher ukoll fil-messaġġ. U minnu fih telqu ġbiek, ġbiek baqa' jewm fil-baħar, forsi wkoll kellu l-ħut ġo fih, u marru warah. Il-verb akuluteo. Timxi it-triq ma' xi ħadd. U t-triq hija triq li għadda minnha l-ewwel il-Battista. Għalhekk dik il-biċċa tal-bidu li rajtilkom hija importanti wara li arrestaw lil Ġwanni il-Battista. Għax Ġwanni bħala apostlu, bħala profeta, qed iħabbar ukoll din it-triq tal-Messija, din it-triq ta' Ġesu, it-triq tas-salib. Li fuq kollox għandhom jimxu dawn iż-żewġ apostli. Hija triq lejn Ġerusalemm, hija triq tad-dixxiplu
hija triq tas-salib. Fil-fatt il-kelma dixxiplu insibuha ħafna wkoll ma' tetes f'dan il-Vanġelu ta' San Mark madwar 40 darba biex juri l-importanza tagħna bħala nsara li aħna wkoll bħala dixxipli aħna nimxu wkoll wara Ġesu. U għalhekk dak li Ġesu qed jgħid lil Pietru l-Indrija ejjew warajja, Ġesu qed jgħidu wkoll lilna. Maħnis se nimxu waħedna wara Ġesu, imma se nimxu bħala aħwa, se nimxu bħala komunità. U din l-urġenza tas-sejħa ta' Ġesu titlob minna wkoll ċertu sagrifiċċji li nitilqu wkoll iġbiek li forsi qiegħed itellifna milli nindunaw bis-sejħa ta' Ġesu. U dawn iġbieki huma dominanti fil-ħajja tagħna. Iġbiek tal-ambizzjoni, iġbiek tal-flus, iġbiek tal-kurżità, iġbiek tal-pornografija. Hemm bżonn ħuti inħallu dawn iġbieki fil-baħar, jieħodhom il-kurrent u nimxu wara Ġesu. Kif għamlu dawn iż-żewġ apostli aħwa. U għalhekk dan il-ħolqien ġdid qiegħed jidher tassew f'dawn l-inħawi tal-Galilea. U dan iħabbru diġà il-profeta Iżajija fil-kapitlu 8 meta jgħid hekk, bħalma qabel fl-modi kien mela blajb l-art ta' Zabolon u l-art ta' Neftali, iż-żona ta' Galilea, hekk issa fl-aħħar issebbaħ it-triq tal-baħar li tgħaddi mill-Galilea il-hemm mill-Ġordan, il-Galilea tal-ġnus. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Huwa d-dawl ħuti tal-ħolqien. Din is-sejħa tal-apostli toħodna wkoll għas-sejħa ta' Abraham illi wkoll ġrad f'dawn l-inħawi. Abraham ukoll li kellu jitlaq minn Ur tal-Kaldej u propju jiġi jgħix f'dawn l-inħawi biex isir missier il-bnedmin kollha. U l-apostli issa jsiru sajjieda tal-bnedmin. Iva ħuti f'din is-sejħa qegħdin naraw ukoll dak li jista' jagħmel Alla ma' kull wieħed u waħda minna l-lejla. Alla jgħid l-Abraham u jien nagħmel ġenz kbir, imbirkek, inkabbarlek ismek u int tkun barka. Jien imbirek lil min ibirkek u nisħet lil min jistħek. Alla dan ukoll il-kliem qed jgħidu lilna. U jien nixtieq ukoll f'dan il-ħadd tal-kelma Talla, il-kelma Talla li qiegħda ssejjaħ, nixtieq ukoll li f'dan il-ħadd nitolbu għal vokazzjonijiet. Dolodu ukoll is-seminaristi
fil-parroċċja tal-Munxar irċevew il-Ministeru tal-Lettorat li jxandru li jħabbru l-kelma tal-Alla. Min jaf Ġesu wkoll qed isejjaħlek Isa minnu fih itlaq iġbiek ta' dak kollu li qed jaqtalek qalbek, ta' dak kollu li qed idalmek u imxi wara Ġesu. Għaliex Ġesu hekk jgħid lil kull min jisejjaħ, la tibżax. Hekk qal l-Anġlu Gabriel lil Marija, la tibżax. Niġu issa ħuti għall-aħħar silta. Wara li mexa ftit ieħor ra lill-ġagbu ta' Zebedew u lil ħuh Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu xbiek u minnu fih sejħilhom u huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warah. Il-grupp ta' Ġesu issa jibda jikber. Ġesu żgur li huwa miexi flimkien ma' San Pietru u ma' Indrija. U għalhekk ukoll din is-sejħa li Ġesu qiegħed jagħmel lil dawn l-apostli timlihom bil-ferħ, timlihom b'entużjażmu. U nistħajjel Ġesu jgħidulu hemm iktar ħbieb tagħna, hemm l-aħwa u lied Zebedew. U Ġesu hekk jagħmel. Wara li mexa ftit ieħor, ma kinux fil-bogħod, dawn aktarx kienu jaħdmu ma' xulxin, kulħadd jaqsam minn dak li jaqla. Ġesu ra għal darb'oħra għandna din il-kelma qawwija Griega li l-ġagbu da Zebedew u lil ħuh Ġwanni. Żewġ aħwa oħra importanti wkoll għal-bidu tal-Knisja, ġagbu li huwa l-ewwel mill-apostli li jinkuruna l-ħajja tiegħu bil-martirju, u Ġwanni nafu mix-xhieda tiegħu minn dak li ra, niżżilha fil-Vanġelu, kiteb littri kif ukoll l-Apokalissi. Però hawnhekk ukoll għandna xi ħaġa oħra interessanti. Ġesu huwa miexi lejn ġagbu u lejn Ġwanni minnu fih isejħilhom. Iva, għax hemm ċertu urġenza. Hemm ċertu urġenza li Ġesu qed isejħilna. U huma telqu l-missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru wara Ġesu. San Mattew hawnhekk ukoll idaħħal il-kelma minnu fih u huma telqu minnu fih lill-missierhom. San Pietru u San Indrija telqu xbiek. Dawn ma telqux xbiek, dawn telqu lill-missierhom u lill-ħbieb tagħhom. Hawnhekk ukoll jista' jkollna xi ħaġa li tkun qiegħda torbotna milli nagħmlu dik il-qabża ta' fidi u ta' sejħa u ta' mixja fil-ħajja tagħna. L-iskużi li nġibu imma dawn San Ġagbu u San Ġwan għal Ġesu wkoll
iħallu il-ħbieb tagħhom, iħallu wkoll lil missierhom. Iva ħuti is-sejħa li qed jagħmlilna Ġesu il-lejla hija sejħa wkoll għaliex l-Evanġelju jiġbidna, l-Evanġelju jisuqna biex għal Ġesu nagħmlu affarijiet li jitolbu minna sfida u anke tbatija. Xi kultant trid titlaq lill-ħbieb tiegħek. Xi kultant tagħti iktar ħin lil min għandu bżonn, forsi iktar mill-familja tiegħek. Din hija l-missjoni tal-Apostlu, din hija l-missjoni tas-saċerdot, din hija l-missjoni ta' dawk li dedikaw ħajjithom għal Kristu bil-ħajja reliġjuża. Dan huwa ħuti l-Evanġelju, din l-aħbar it-tajba li Ġesu qiegħed isejħilna il-lejla. U għalhekk nixtieq niġbor dan kollu f'kelma waħda, minnu fih. Ġesu minnu fih qed isejħilna. X'injarana Ġesu qed isejħilna. U aħna bħala apostli minnu fih iridu nħallu kollox u nimxu warah. Ma nistgħux inħallu għal għada, imma issa. Nagħlaq bi-storja qasira ħafna, Santa Teresina tal-Bambin Ġesu, is-sena ċelebrajna l-150 sena tagħha. Kienet taf qabel ma daħlet sorru wieħed li ma kienx baqa' prattikanti, kien Kattoliku, dan kien ikkundannat għal mewt għax qatet 3 persuni u semet l-istorja tiegħu. Imma qalet jekk issa noffri l-qudiesa għalih, dak kapaċi qabel ma jmut iqer, kapaċi qabel ma jmut isalva. U hekk għamlet, ma għadix titlef iż-żmien, imma dak il-ħin stess dritt hija offrit it-talb tal-qudiesa għal dak li kien se jkun ikkundannat tal-mewt. U dak li kien ikkundannat tal-mewt għax qatel 3 persuni fl-aħħar ta' ħajtu talab li jqer għan saċerdot. U din l-istorja lil Santa Teresa laqtitha ħafna, qalet irid naħdem għas-salvazzjoni tal-erwieħ, irid naħdem għall-konverżjoni tal-erwieħ. Ejjew ħuti għalhekk inwarbu iġbieki tal-fake news, nintrabtu nigranfaw iktar mal-Evanġelju, mal-aħbar it-tajba u minnu fih mal-ewwel nimxu wara Ġesu. Hija wkoll it-triq tas-salib. Imma din hija l-ID card tagħna bħala insara. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.
Sewtu numu bil-wifqa u niġbru t-talbit tagħna fit-talba tal-missiena. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk ta' fl-art. Hobsna, hobsna ta' kuljum, atina l-lum, aħfrilna it-tnubit tagħna, aħfrilna it-tnubit tagħna, bħalma la taħalnix fl-ebda tiġri, iżdeħ l-Islam minn kull deni, missirna. Nitolbu il-barka ta' Alla. U jberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu immorru fil-paċi ta' Kristu. Inta tgħidmi xi ma xtajta, mhux biex tfittex xi jaref jewani, ġejt tfittex lili, ġejt issejjaħli, li fajnejja bimħabba li sint li semtijej fxat la tira tlat warajja id-dajsa biex warajk sir sajjid tal-bnedmin. Inta f'dak kollu li għandi, m'hemmx fid-dajsa la fid-dawla xwabel, hemm biss xbigi u xogħol tidejja. Li fajnejja bimħabba li sint li semtijej bxat la tira tlat warajja id-dajsa biex warajk sir sajjid tal-bnedmin. B'dak l-innu sabiħ fl-isfont innu li jfakkarna fis-sejħa li Ġesu għamel lil dawn l-apostli l-aħwa ta' xulxin Xmun Pietru u Ndri u Ġakbu u Ġwanni ta' Zebedew biex isiru sajjida tal-bnedmin, sejħa li permezz tal-kelma talla tkompli ssir lilna wkoll illum.
Niġu fit-tmiem din ix-xandira tal-Lezzju Divina tat-tielet ħadd ta' żmien ta' matul is-sena, proprju l-ħadd tal-kelma ta' Alla. Inkomplu nitħeġġu kif smajna llum biex aħna wkoll nkunu ħbieb tal-Vanġelu, ħbieb tal-kelma ta' Alla, inħallu warajna iġbieki li jxekluna milli nilqgħu bil-qalb din il-kelma u natuha l-ħajja, inlaħmuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Aħna nfakrukom li issa l-Lezzju Divina li jmiss tkun bħallum ġimgħa dejjem fl-istess ħin fis-6:30 ta' filgħaxija mis-Santwarju ta' Pinu fejn biblista ieħor iwasslilna ispjega tal-Vanġelu ta' dak il-ħadd u nitalmu wkoll kif napplikaw din il-kelma għal ħajja tagħna. Propju frabta wkoll ma' dan il-ħadd jagħmel sens li nfakru fir-rivista djoċesana il-ħajja f'Għawdex hija wkoll mod ta' kif il-kelma ta' Alla tkompli tasal fid-djarna imma wkoll ħafna tarif ieħor dwar il-Gżira Awċija u aħbarijiet minn Għawdex. Intom tistgħu tabbonaw billi taraw l-informazzjoni li qed tidher fuq l-iscreens tagħkom. L-abbonament annwali huwa ta' €21. Grazzi ħafna li kontu magħna għal din ix-xandira, nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla tajba, insellmulkom.